Merħba fi programm ieħor hemm miktub programm fejn fih qegħdin niddiskutu it-trilologu ta' Yeshua, jiġifieri dawk it-tliet paraboli illi Yeshua uża sabiex jirrispondi għall-akkużi tal-Fariżej illi kien qed jiekol mal-midinbin u mal-kolletturi tat-taxxa. U s'issa fiż-żewġ programmi ta' qabel dan rajna kif Yeshua l-ewwel jibda jitkellem bil-parabola ta' in-naġa l-mitlufa u rajna kif meta dina il-naġa li hija mitlufa xi konfuża b'dak kollu differenti li bdiet tirċievi, fil-każ tan-naġa bdiet tiekol ħaxix minn kull imkien sakemm tbedet minn mal-merħla tan-naġ u intilfet. U mbagħad Yeshua ir-raj reġa' mar u saba. Fil-każ tal-kredent tedna illi ħafna huma dawk in-nies li huma konfużi u mgerfxin minħabba it-tagħlim għarriq li jkunu qed jisimgħu jew inkella tagħlim differenti mingħand ħafna għalliema tal-kelma li nsibu llum il-ġurnata fuq l-internet. U mbagħad qed nagħta li ikun konfuż li jitlob l-Alla jgħinu biex isib il-verità huwa f'dan il-mument fejn Alla jidħol għal dak il-persuna u jerġa' jġibu lura mal-merħla. Wara dak ir-rakkont rajna r-rakkont tal-munita il-mitlufa u għedna li kien hemm dik il-mara li jkollha dik il-ġojellerija li jtiha l-arus tagħha bħala turija ta' rispett lejh tilbisha biex turi illi din il-Marija meħuda diġà arusa u ser tiżżewweġ il xi ħadd u għaldaqstant jekk tinżaħħa di jew forsi titlifa jfisser li din il-mara ma kienx qiegħda attenta biżżejjed, ma kienx fidila biżżejjed lejn l-arus tagħha. U għedna l-istess jiġri lill-kredent illum. Il-kredent li għandu l-10 kmandamenti li jrid iżomm sakemm Yeshua jiġi għall-Knisja tiegħu, sakemm Yeshua jiġi għall-arusa tiegħu. L-arusa tittimxi ma' dawn l-10 kmandamenti u għedna kif illum wieħed minn dawn il-kmandamenti bħal din il-parabola intilef għal ħafna li m'għadhomx jemmnu li l-jum qaddis tas-Sibt huwa qaddis fil-fatt, ħafna li jgħidu li llum m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla. U għaldaqstant tilfu munita minn din il-kullana. U dan jfisser illi mhumiex fidili 100% lejn l-arus tagħhom f'dan il-każ Yeshua il-Messija. Immedna wkoll li din il-mara mbagħad tfittex u tixel id-dawl u tiknes u tqalleb kullimkien sakemm issib din il-munita. Bħalma qed jagħmlu ħafna illum il-ġurnata inkluż aħna ta' Malta Messjanika illi fittixna sew ftaħna l-kelma tagħna li hija id-dawl fit-triq tagħna fil-passaġġ tagħna aħna mal-kelma tagħna rridu nimxu. Ftaħna l-kelma tagħna, rajna id-dawl u rajna l-importanza tar-raba' kmandament. U illum il-ġurnata qegħdin anke inżommu dana il-kmandament apparti d-disa l-oħra inżommu l-jum qaddis u għaldaqstant nafu li fil-mixja tagħna qed inkunu fidili kif suppost inkunu lejn Alla il-Missier. Illum ħanitrattaw it-tielet parabola f'dana it-trilogu. U ħanitkellmu fuq il-rakkont tal-iben il-ħali, jew nkella kif inhu magħruf ukoll il-midneb volontarju. Il għaliex midneb volontarju, il għaliex dan il-midneb jafx qed jiġri, jaf li qed jagħmel ħażin, imma xorta jażel li jibqa' jagħmel il-ħażin. U fil-fatt hawnhekk fejn ħanibdew il-programm tagħna u qed naraw illi l-iben il-ħali irriġetta dak li kien qed itieħ missieru. Dan kien jgħix ma' missieru ma kien jonqsu xejn. Missieru kellu kollox, missieru kien ibbirku f'kollox, imma dana ir-raġel, dana l-iben xorta rrid illi jgħix ħajja differenti. Xorta għażel li jitlaq mid-dar u jmur jgħix fid-dinja. U naraw allura kif għalkemm jemmen f'missieru, għax il-missieru kien iħobbu u kien jemmen fih, għalkemm jemmen f'missieru, imma qed naraw li xorta waħda kien il-bot minnu. U hawnhekk fejn idħlu ħafna mill-kredenti illum, dawk il-ħafna kredenti li jgħidu li jħobbu l-Alla, jgħidu li jħobbu lil Yeshua l-Messija, imma xorta ma jridux joqogħdu għar-regolamenti tiegħu, imma jridu joqogħdu għar-regolamenti tad-dinja, jridu joqogħdu jkomplu jgawdu id-dinja. U
ħal dan liben il-ħali li meta ma kien baqalu xejn, li xejn ma beda jissodisfah, reġa' lura għand missieru, hekk qed jagħmlu ħafna kredenti llum. Dawn ħafna kredenti li qed jiġu malma li m'għadniex taħt il-liġi illum qegħdin jinnutaw, qegħdin jindunaw illi r-raba' kmandament kien għadu u jibqa' għalina biex inżommuh u għal daqstant qed jerġgħu jduru lura lejn Alla l-Missier. U bħal dan liben il-ħali Alla l-Missier jilqagħhom bil-ferħ, jerġa' jaċċettom lura għandu u il-moment li nerġgħu lura għandu allura issa rridu nkunu ċerti li nimxu mal-kmandamenti, nobdu il-kmandamenti ta' Alla il-Missier. Inkluż ir-raba' wieħed illi nżommu is-sibt Qaddis. Bħal ħafna paraboli oħra il-messaġġ li joħroġ minn din il-parabola mhuwiex l-uniku messaġġ. Illa għaliex qed ngħidu dan. Illa għaliex meta nisimgħu tagħlim fuq il-parabola tal-liben il-ħali, dejjem nisimgħu kif Alla lest li jaħfar il-midneb u jilqgħu lura. U dan huwa veru. Dan huwa wieħed minn dawk il-messaġġi li insibu f'din ir-rakkont, imma ma jfissirx ukoll illi huwa l-uniku messaġġ u hawnhekk fejn irridu nitkellmu. Għaliex dan huwa verament messaġġ ta' mħabba, huwa verament messaġġ ta' grazzja, huwa verament messaġġ ta' ħniena tal-grazzja nimħabba u l-ħniena u l-maħfra li Alla għandu lejna individwalment. Imma dina il-parabola wkoll qed titkellem fuq affarijiet li ħafna għaddej minnhom illum il-Knisja għaddejja minnhom illum. Meta ngħid il-Knisja ġifieri Iżrael, il-poplu ta' Alla. Hija profezija ta' xi ħaġa li qed tiġri llum madwarna. Ħalli nispjega fuq. Għal min jaqra u jistudja l-kelma tal-Alla jaf ir-rakkont fit-tieni Slaten kapitlu 17 fejn l-Asserjani attakkaw l-Iżrael u qabdu l-10 tribujiet tan-naħa ta' fuq jissejħu u ħarġuhom minn ġewwa Iżrael u ferxuhom mad-dinja kollha. U daqstant fin-naħa ta' fuq ta' Iżrael ma kienx hemm nies jgħixu li kienu minn Iżrael. Min-naħa l-oħra nafu illi iż-żewġ tribujiet l-oħra dak ta' Ġuda u ta' Benjamin ittieħdu fl-eżilju ta' Babilonja. Imma waqt li l-eżilju ta' Babilonja spiċċa wara 70 sena it-tribu ta' Ġuda u ta' Benjamin reġgħu irritornaw lura lejn Iżrael, naraw kif l-10 tribujiet l-oħra, l-10 tribujiet li l-Asserjani ferxu mad-dinja kollha qatt ma reġgħu irritornaw lura għal perjodu twil. Illum nafu li dan l-eżilju spiċċa skont ma tedinna il-kelma tal-Alla, eżilju fil-fatt għandna tagħlim fuq morru simgħu l-eżilju ta' 2730 sena li llum il-ġurnata spiċċa u l-poplu qed jerġa' jiġi lura u dan huwa dak li dana ir-rakkont ta' liben il-ħali qiegħed jgħidilna. Missier f'dan il-każ huwa Alla li għandu żewġ tfal, wieħed qed jirrappreżenta l-10 tribujiet u l-oħra qed jirrappreżenta lil Ġuda u l-Benjamin. Dak li qed jirrappreżenta l-10 tribujiet telaq fid-dinja. Ma baqax aktar jgħix ma' missieru u spiċċa tħallat mad-dinja kif tedinna l-kelma spiċċa wkoll anke jiekol mal-majjali. U l-istess ġara minn daw in-nies li ġew inferxa mad-dinja kollha li għalkemm kienu Iżraeliti issa spiċċaw jieħdu sem f'ritwali festi pagani flok bdew iżommu l-kelma tal-Alla l-festi tal-Mulej, bdew jiċċelebraw il-festi pagani u flok bdew iżommu s-sibt Qaddis, bdew iżommu l-jum tal-Ħadd Qaddis bħalma jagħmlu dawk li aħna nsejħulhom pagani, qed ngħid pagani u mhux ateisti nagħmlu differenza. Mhux qed ngħid dawk li ma jemmnux. Pagani huma dawk in-nies li jemmnu f'Alla imma jaduraw b'mod differenti kif Alla jridhom. Jekk Alla qed jgħidilna żommu s-sibt Qaddis, daw in-nies jemmnu f'Alla imma jridu jżommu il-Ħadd Qaddis. L-istess bħal dan liben il-ħali. U fejn idħlu aħna illum allura? Aħna nemmnu li Alla huwa il-missier. Imma xorta ħafna iridu li jimxu mad-dinja. Per eżempju,
Meta dal-liben il-ħali ħanġibu eżempju kien jgħix ma' missieru kien iżomm is-sibt qaddis, kien jiċċelebra is-seba' festi tal-mulej ma kienx jikol laħam li mhuwiex ikel. U x'għamel? Mar fid-dinja u beda jagħmel kollox bil-maqlub ta' dak li kien ordnalu missieru. L-istess bħalma jagħmlu ħafna kredenti llum illi jafu li Alla huwa l-missier u jridu jħobbu lil Alla il-missier, imma fl-istess ħin iridu jibqgħu jiċċelebraw il-festi tal-Milied, il-festi tal-Easter, iridu jibqgħu jiċċelebraw San Valentino u meta jiġi Ottubru nagħmlu l-Hallelujah party. U dan huma dak li liben il-ħali qiegħed jirrappreżenta. Qed jirrappreżenta nies illi inferxin mad-dinja kollha, jafu li hemm missierhom id-dar, jħobbuh il-missierhom, imma xorta irridu jibqgħu fid-dinja biex ma jitilfu xejn u jgawdu minn dak illi d-dinja qed toffri. Kif għedna l-10 tribujiet illum qed jerġgħu lura fid-dar ta' missierhom. In-naġa il-mitlufa qiegħda terġa' tirritorna lura għand Alla ta' Iżrael u mhux aktar ipoġġu fil-laqat taż-żebblieħa. X'bet inti għandek komunitajiet illi qed jippritkaw illi llum m'għadniex nimxu mal-10 mandamenti m'għandniex għalfejn nżommu s-sibt qaddis u anke ma nimxux mal-liġi tal-Alla fejn titkellem fuq il-festi u fuq l-ikel. Dana fl-opinjoni tiegħi huma laqat taż-żebblieħa. U llum il-poplu tal-Alla m'għadux qed jagħmel dan l-affarijiet, qed jerġa' jdur lura, qed jirrealizza li qed jagħmel ħażin. U ħafna huma dawk li qegħdin iduru lura lejn Alla. U li ddur lura lejn Alla fil-Bibja jfisser allura li timxi ma' l-10 kmandamenti tiegħu. Jekk inti m'intix ħatimxi mal-10 kmandamenti, allura m'intix 100% miexi fit-triq li Alla qed jistenna mill-kredent. Il-mument li l-kredenti jduru u jobdu l-10 kmandamenti, Alla jilqahom bil-ferħ, Alla jist li jaħfillhom il-fatt li ma kinux qed iżommu s-sibt qaddis, Alla jist li jaħfillhom li kienu qed jieklu dak il-laħam li mhuwiex ikel. Alla lest li jaħfillhom li kienu qed jiċċelebraw festi pagani u mhux qed jiċċelebraw il-festi tiegħu. U jerġa' joħodhom lura bħalma dana il-missier f'din l-istorja li jilqa' lill-ibnu lura. U hawnhekk fejn naraw ukoll anke jgħidilna l-liben li baqa' d-dar beda jgħid għal dak li ġie lura u baqa' jgawdi l-barkiet ta' missieru. L-istess qed jiġru llum ħbib tiegħi ta' din mhux xi ħaġa ġdida. It-tribut ta' Ġuda li reġa' lura minn Babilonja wara 70 sena jippretendi li l-barkiet ta' Alla huma tiegħu biss il għaliex u baqa' fidil lejn Alla. U ma jagħħux pjaċir anzi jgħid meta jara l-Efraim issa lil ħuħ ġej lura l-10 tribujiet tan-naħa ta' fuq Teżel ġejn lura lejn Alla u jimxu wara Alla ta' Abram, ta' Eżak u ta' Ġakob u ta' dan Alla jippremjhom u jirċievu l-istess barkiet li Alla qed ibierek bihom li-tribu ta' Ġuda. Dik hija t-tieni parti ta' dan ir-rakkont. Dan huwa l-messaġġ li Jaxua qiegħed iwassal permezz ta' dawn it-tret parabboli ħbib tiegħi. Ħafna kredenti huma mitlufa diġà għedna fl-programm bit-tagħlim għarrieq li qed jiġu malma. Ħafna kredenti qed jiġu malma li m'għandniex għalfejn inżommu s-sibt qaddis. Meta l-kmandament jgħidilna raba wieħed ftakar huwa l-uniku kmandament li jgħidilna ftakar Alla, ftakar biex iżomm il-jum ta' s-sibt qaddis. Għaliex qed jgħidilna ftakar? Għax Alla kien jaf illi l-poplu tiegħu ħajinsa jżomm is-sibt qaddis. Imma llum Alla qed jiftħilna għajnejna. Naraw oħrajn li huma mitlufa għax qed jemmnu l-qerq li qegħdin jiġu malma. U mbagħad hemm dawk li bħal liben il-ħali jisimgħu l-verità, qed jisimgħu dawn il-programmi, jafu x'in il-verità, imma xorta jażlu li jibqgħu jieklu mill-ħmieġ tad-dinja milli jdowru 100% lejn Alla l-missier u jimxu fit-triq tiegħu. U fuq it-triq ta' Alla l-missier għandna programmi wkoll lesti wara din is-sensiela, imma dak nitkellmu mihom fuqhom u dwarhom fi programmi oħrajn. Il-punt li rridu noħorġu minn dawn it-tliet programmi ħbib tiegħi huwa l-fatt li fil-parabola tan-naġa il-mitlufa Jaxua qed jgħidilna li aħna importanti għalih anke individwalment, mhux biss bħala poplu. Jekk inti konfuż, afda f'Jaxua.
u jmexxik fil-verità. Imma taqpax twebbes qalbek il-mument li tħoss l-Ispiritu Santu jgħidlek li trid issom is-Sibt Qaddis. Tkomplix twebbes qalbek u ssabbat saqajk u tgħid le aħna maħniex taħt il-liġi. Jekk Alla qed ikellmek f'qalbek jgħidlek biex dak il-laħam li mhuwiex ikel ma tiklux. Tieqpax issabbat saqajk u tgħidlu le nrid immur noħroġ nhar ta' ġimgħa u mmur niekol l-ikliet ma' sħabi. U tiekol ikel laħam illi Alla qalilna mhuwiex ikel. In-naġa kienet mitlufa f'dinja għalija ħbib tiegħi u hawn ħafna kredenti illi hekk qegħdin bħalissa huma kredenti jemmnu imma qed jgħixu f'dinja għalihom, f'dinja maqtuwa mill-verità. Il-naġa ma xtaqitx li tintilef, bħalma ħafna kredenti ma jixtiequx li jintilfu għalhekk huma kredenti għalhekk kif ifittxu l-verità, imma li qed jiġri li qed jieklu it-talim li qed jisimgħu l-importanti li nollu jdejna u ngħidu ammen u ħallelujja u ma nkunux bħal Berejani. Ara l-Berejani x'kienu jagħmlu dak kollu li kienu jisimgħu il-Pawlu u issa fuq l-Apostlu Pawlu qed nitkellmu mhux xi bniedem komuni. L-Apostlu Pawlu, dak li l-Apostlu Pawlu kien jellimhom, il-Berejani kienu jmorru jfittxuh fl-Iskrittura. U l-Iskrittura dak iż-żmien it-Testament l-Antik kien. Kien għadu ma nkitibx it-Testament il-ġdid. U hekk irridu nagħmlu aħna ħbib tiegħi. Meta nisimgħu l xi ħadd jgħid xi ħaġa rridu niċċekkjaw jekk hux verament il-kelma t'Alla qed tgħid hekk. Għax jekk il-kelma t'Alla fil-Raba' Kmandament qed tgħidilna żommu s-Sibt Qaddis, ftakru biex iżommu s-Sibt Qaddis, ma jistax ikun li xi ħadd jgħidilna llum m'għandniex għalfejn nżommu s-Sibt. Kieku Alla kien jagħmililna ċara li m'għandniex għalfejn insommuh. U naraw dina il-naġa allura qed tirrappreżenta l dawk li jittieħdu il-bogħod bit-tagħlim għar-rieq ta' dak li qegħdin jirċievu. Imma jekk inti verament tfittex, jekk inti verament tħobb l-missier, jekk inti verament trid li timxi wara l-missier, qed intuk l-opportunità. Ejja ingħaqad magħna ta' Malta Missjanika fejn tisma' mhux l-interpretazzjoni tal-bniedem imma x'verament qed tgħid il-kelma t'Alla. Aħna mkien ma ngħidu x'naħsbu aħna mkien ma ngħidu x'qrajna minn dan il-ktieb u ninterpretawh, aħna ninterpretaw biss x'qed tgħid il-kelma ta' Alla. Il-problema ta' din in-naġa hija li meta waqfet tiekol ma kellix direzzjoni fejn qiegħda bħalma jiġri f'ħafna illi jisimgħu ħafna taħwit, ħafna tagħlim imħawwad differenti minn fuq l-internet mingħand ħafna liema differenti u jitħawdu jiġu konfużi. U ma jafux fejn se jaqbdu jmorru, ma jafux x'inhi l-verità. Imma Alla wedna ħbib tiegħi, Alla wedna li jekk verament induru leh u nitolbuh u jesli jenna, jesli jaħfrilna ħtijietna u joħodna lura. Il-ktieb tal-ewwel Kroniki, kapitlu 7 vers 14. Araw x'jgħid. U l-poplu tiegħi li fuq jissejjaħ ismi, il-poplu li fuq jissejjaħ ismu ma dawk li jemmnu f'Alla. Jumilja ruħu u jitlob u jfittex il-wiċċi, teqpax issabbat saqajk u tgħid m'għadniex taħt il-liġi, teqpax issabbat saqajk u tgħid m'għandniex għalfejn nżommu s-Sibt Qaddis, trid tumilja ruħek. Qed jgħid Alla umilja ruħek, fitxu fit-talb fil-verità. Jumilja ruħu u jitlob u jfittex lill-wiċċi u jerġgħu lura mit-triq il-ħażina jien nismagħhom mis-sema u naħfrilhom dnubithom u nfejqilhom l-arthom. Għawek qed naqraw mill-ktieb tal-Kroniki, din hija l-kelma t'Alla. Issa, il-mistoqsija hija din. Mela l-poplu t'Alla issa jkun qiegħed fi triq il-ħażina. U żgur. Jekk inti wieħed minn dawk il-Kristjani li ma tajt li m'għandekx għalfejn żomm is-Sibt Qaddis, jekk inti wieħed minn dawk il-Kristjani illi taħseb illi ma tindekx għalfejn tiċċelebra l-festi tal-mulej imma tiċċelebra l-festi tad-dinja. Jekk intu għavin dawk il-Kristjani li tikol kollox u għalik ma tagħmilx differenza li mu dak il-laħam li tista' tikol u dak il-laħam li ma tistax, allura iva ħbib tiegħi, inti qiegħed fi triq il-ħażina, mhux billi tgħid jiena nemmen, mhux billi tgħid jiena kredent, f'liema triq inti miexi. Nerġa' ngħid, fuq il-mixja se nagħmlulkom programm. Forsi wieħed, forsi tnejn.
imma għandna l-programmalisti għax il-mixja li rridu nimxu hija importanti. U meta nimxu din il-mixja, irrid ikollna direzzjoni. U f'dan il-każ id-direzzjoni huma l-10 kmandamenti li Alla tagħna. L-10 mhux 9 kollha għadhom jgħoddu għallum. Fit-tieni parabola dik tal-munita il-mitlufa nsejħulu wkoll il-midneb li mhux konxju, naraw il-Jaxua jenfasizza li kienu 10 muniti. Għaliex għalinna li din l-biċċa ġojellerija killa 10 muniti u mhux 5, mhux 7, mhux 12. Il-għaliex dan qed jirreferi għall-10 kmandamenti. L-arus tala ħalla lill-arusa biċċa ġojellerija b'10 muniti u tittuħu ħsieba l-arusa di ma tistax titlifa jew titlef wieħed minnha għal kemm inkwitax kien tilfet munita minnha u l-istess ġara fil-ħajja tagħna. Jaxua mar jippreparanna post fejn noqogħdu sakemm jerġa' jiġi għalina ħallina din il-ġojellerija ta' 10 kmandamenti u aħna rridu nsegwuhom kollha l-10 huma mhux wieħed jew 9 kollha. Biex nuru li aħna fidili leħ, biex nuru li aħna rusa fidila. Jekk inti hemm mandament li m'intix iżommu f'dan il-każ ir-raba' wieħed, għax jiena m'għandix dubju, il-kredenti ma joqtlux, il-kredenti joqgħdu attenti li ma jgħidux kelma boħra, il-kredenti ma jsirqux, jemnu li hemm Alla wieħed, ma jadurawx idoli. Kollha jagħmluhom daw. Wieħed biss tilfu bħalma tilfet din il-mara, munita waħda biss tilfet, u l-kredent illum il-Kristjan kmandament wieħed telef, ftakar biex iżżomm is-sibt qaddis. U għandak għalfejn tinkwita bħal din il-mara jekk inti wieħed minn daw. Illa li jekk jiġi Jaxua u jsiblek dak il-kmandament mitluf, inti ma tistax tkun parti mill-arusa tiegħu. ċara, il-kelma tal-Alla hija ċara f'dan ir-rigward. Naraw ukoll fejn seħħ dan l-avveniment, fejn tilfit għall-munita l-mara. Fid-dar. U disgrazzjatament huwa f'dawk il-postijiet li ħafna jsejħulhom id-dar tal-Alla fejn qed jintilef dan il-kmandament. Huwa proprju f'daw il-postijiet fejn ħafna jsejħulhom iċ-ċerċ illi qiegħed jintilef dan il-kmandament u l-kmandament mhux konxju qed jintilef ta'. Il-kmandament m'għandux tort, huwa l-bniedem illi qed jagħmel dan kollu. Mhux it-tort tal-kmandament l-poplu tal-Alla mhux qed isegwih, huwa it-tort tal-għalliema illi qed jgħalmu l-kelma tal-Alla imqarqa u kif jidhilhom li għandhom jinterpretawha huma. U allura dan il-kmandament jibqa' mitluf sakemm xi ħadd ifittxu. Fil-fatt hawnhekk fejn tidħol il-kelma hawn spiritwali, il-kelma revival. Ħafna jaħsbu li għax in-nies issa saru Kristjani dak huwa revival kbir. Le, ir-revival il-qawm spiritwali huwa meta l-kredent jibda jimxi mal-10 kmandamenti. Hawn Malta għadda qawm spiritwali. Kemm kienu ftit dawk in-nies illi kienu parti minnu. 6 min-nies, 8 min-nies kienu illi għaddew minn dan il-qawm spiritwali. Il-kumplament baqgħu raqdin. Baqgħu moħħhom fil-miliet, baqgħu moħħhom fl-Easter, baqgħu moħħhom biex f'San Valentinu jitelgħu jismu fuq il-pulptu. Baqgħu moħħhom biex jagħmlu l-ħallelujja party f'Ottubru ma mmorrux nitilfu xi biċċa kendi. U x'nifhmu f'dan kollu? Fejn intilef ir-raba' kmandament? Ir-raba' kmandament bħalma dil-mara tilfitu fid-dar tal-arusa, hekk ukoll qed jiġri madwarna. U liema kmandament intilef? Ftakar biex iżżomm il-jum qaddis tas-sibt. Waqt li konna qed niġu mitmu għall-qerq u l-gideb, il-poplu tal-Alla tilef ir-raba' kmandament. Tlifna is-sinjal li juri li aħna l-arusa ta' Jaxua l-Messija. Ir-raba' kmandament huwa bħal ċurkett ta' żwieġ, is-siġil li jorbotna ma' Jaxua l-Messija. M'intix inti l-arusa ta' Jaxua l-Messija jekk inti m'intix iżżomm il-jum tas-sibt qaddis.
L-istess bħal din il-mara waqt li konna fid-dar ta' Alla nistennew il-Jaxua l-arus ġejja lina, tlifna s-sinjal li juri illi aħna tiegħu. Grazzi lill-Alla tal-Ispirtu Qaddis tiegħu illi jigwidana u jmexxina fil-verità huwa permezz tal-Ispirtu Santu illi nistgħu narfu dan il-messaġġ li aħna qed inwasslu. Itolbu lill-Ispirtu Santu jiftħilkom għajnejkom jurikom x'in il-verità. Min għandu raġun, ekku xaħna ta' Malta Messjanika, jew inkella il-qer u t-talim li qed poġġu taħtu. Saqsu l-Ispirtu Santu u jgħidilkom u x'in il-verità. U jrid imexxikom, u jrid jiftħilkom għajnejkom għal-verità. U mbagħad rajna allura fil-programm tal-lum l-istorja ta' Liben il-Ħali, il-midneb volontarju, fejn ħafna minn dawk li huma kredenti llum il-ġurnata jaqgħu taħt din il-kappa. Jafu li qed jagħmlu ħażin, jafu li rridu jżommu s-Sibt Qaddis, jafu li hemm laħam li ma jistgħux jikluh, il għaliex mhuwiex laħam mhuwiex ikalalina. Imma xorta jaqpaw websu rashom u jagħmlu dawn l-affarijiet. Ħafna huma dawk li din il-parabola qiegħda tirreferi għalihom, ħbib tiegħi. Ħafna kredenti. Dawn hemm dawk li ntilfu u r-Rajt ġabhom lura, hemm dawk li kienu tilfu ir-raba' kmandament u issa sabuh, imma għad hemm ħafna li għadhom jiġru fid-dinja, għad hemm ħafna li għadhom ma jridux jaċċettaw ir-raba' kmandament, anzi mhux tella mhux jaċċettawh, qed jirriġettawh, jafu li hemm dak il-kmandament. Nagħlmu fuq l-10 kmandamenti, mbagħad ngħidulhom in-nies ma tkomx għalfejn żommuhom ta'. Imma qed taraw l-ironija tal-argument. Nagħmlu sena nippritkaw fuq l-10 kmandamenti, imma meta mbagħad jiġi xi ħadd jgħidilna rdu nżommu s-Sibt Qaddis, mela le mbagħad nagħmlu sena oħra nippritkaw illi maħniex taħt il-liġi. Ma jreġix l-argument. Ħafna jgħidu li jemnu falla ta' Abram, ta' Iżak u ta' Ġakob. U jgħidu li huma imlaqma ma' Iżrael. Il-kredenti llum jgħidu x'aħna llum imlaqma ma' Iżrael. Xi jfisser imlaqma ma' Iżrael? Imlaqma ma' Iżrael jfisser li Alla ta' Iżrael huwa Alla tiegħek. L-Alla li jażura Iżrael tadurah inti. Imma inti tittadura lill-Alla ta' Iżrael bħalma Iżrael jadurah. U Alla taħ il-kmandamenti lill-Iżrael biex ikun jista' jadurah bihom. Jekk inti verament timlaqqam ma' Iżrael, allura tittaċċetta l-fatt li hemm Alla wieħed, poplu wieħed taħt liġi waħda. M'hemmx liġi għal dak il-poplu u liġi għal poplu ieħor, jekk il-poplu huwa kollu ta' Alla, m'hemmx liġi għall Iżrael u liġi għal Kristjan. Irridu niġu kollha flimkien. Min qed jimxi mal-liġi u ma jemminx f'Jaxua qed jiżbalja, jrid jibda jemmen f'Jaxua. Min jemmen f'Jaxua ma jżommx il-liġi qed jiżbalja, jrid jibda jimxi mal-liġi u liġu poplu wieħed taħt Alla wieħed. Nerġa' ngħid, il-kredenti bħal Liben il-Ħali jħobbu lil missierhom. Imma ma jridux joqogħdu taħt l-istruzzjonijiet tiegħu, ma jridux joqogħdu taħt ir-regolamenti li missierhom kien qed ipoġġi d-dar. Ma jridux iżommu s-Sibt Qaddis, jridu jibqgħu jiċċelebraw il-festi pagani. U jridu jibqgħu jieklu dak kollu li mhuwiex ikel. Ħbib tiegħi il-messaġġ f'dawn it-tliet paraboli huma ċar. Alla qed isejjaħ il-poplu tiegħu imxerret mad-dinja kollha biex jiġi lura għandu. Dan hu l-messaġġ. Alla qed isejjaħ il-kredent, qed jgħidlu ejja lura għandu jien naħfillek jien naċċettak. Għaliex lura? Għaliex konna mitlufa. U konna mitlufa għaliex għax ma konniex qed nimxu mal-kmandamenti. Issa r-Raj sabna u jrid joħodna lura għandu. Ir-Raj lest li jaħfrinna. Ejja ħalli nibdew ħajja ġdida ħbib tiegħi billi nobdu l-istruzzjonijiet tiegħu, l-istruzzjonijiet ta' Alla l-missier. Jekk inti wieħed minn dawk illi Alla qiegħed isejjaħlek biex iżżomm is-Sibt Qaddis, kuntattjana.
Jekk inti dan il-ħsieb ma jistax iħallilek il-moħħok, ikkuntattjana. Ara l-programm sal-aħħar fis-signature tune hemm fejn tista' tikkuntattjana. ċempellili, iktibli email, ikkuntattjani fuq Messenger. Tħallix iż-żmien jgħaddi. Oħroġ mill-Babilonja li qed tgħix. Dan huwa kmandament ieħor li Alla tagħna. Oħorġu minna ulidi, oħorġu minn dak it-taħwit ta' talim li qed taqgħu taħtu. U jekk inti qed taħt it-talim li ma dekx taħt il-liġi iva għadek qed tgħix fil-Babilonja ta' talim. Aħna lesti li ngħinuk, ħbib tiegħi, issib il-munita l-mitlufa. M'għandix dubju li inti tħobb l-Alla, m'għandix dubju li inti qalbek qiegħda hemm. M'għandix dubju imma li inti wkoll konfuż bħal dik in-naġa. Aħna lesti li ngħinuk. Aħna lesti ngħinuk issib dik il-munita l-mitlufa permezz tad-dawl, permezz tal-kelma t'Alla, mhux permezz ta' x'naħseb jien, jew x'jaħseb dak, jew x'jaħseb l-ieħor. Jekk inti bħal Ibn il-ħali tixtieq tirritorna lejn Alla, Alla lest li jaħfillek. Alla lest li jieħdok lura għandu. Għamilt x'għamilt. Jexua il-Messija, il-kelma t'Alla l-ħaj qed isejjaħlek lura. Jexua huwa d-dawl, wara jridu nimxu. Jekk inti verament qed tfittex l-Alla, timxi wara Jexua. Jexua huwa il-kelma t'Alla magħmul bniedem u warajh trid timxi. Ħallih ħajwaslek għand Alla l-missier. Biex tasal għand Alla l-missier timxi wara l-istruzzjonijiet tiegħu. L-10 huma. M'għandix dubju li tista' żommhom. Allura x'in il-problema biex iżomm il-wieħed? Illa lix qed tiqpa' twebbes rasek, illa lix qed tiqpa' ssabbat saqajk. Ftakar li dan iż-żmien li qed ngħixu f'din id-dinja huwa qasir komparat mal-eternità. L-eternità ma fihiex limitu. Jekk inti trid tgħaddi għall-eternità tibda minn issa temmen. U temmen mhux billi tgħid jiena nemmen. Temmen billi turi kemm verament temmen. Għax jiena nista' ngħid li jiena nemmen falla. Imma jekk jiena nikdeb qed nagħmel ħażin. Mhux verament nemmen li Alla x'Alla għalli la tikdibx. Jekk jiena ngħid li nemmen falla imma jiena nisraq, mhux verament nemmen li Alla x'Alla għalli la tisrax. Jekk jiena verament ngħid li jiena nemmen falla u ma nżommx is-sibt qaddis, qed nagħmel ħażin għax Alla qalli ftakar biex iżomm il-jum tas-sibt qaddis. Għażel illum il-ministervi ħabib tiegħi. Imxu wara l-10 mandamenti, Alla qed titina għażla. Jew ħatgħażel li teqpa' tgħix il-ħajja li inti trid tgħix jew inkella tittażel li se timxi wara Alla. Ngħid għalija u għal dari aħna nażlu li nservu lil Mulej. Qiegħed kemm qiegħed il-bogħod ħabib tiegħi, Alla lest li jaċċettak lura. Tagħmilx dak l-iżball li taħseb li Alla ma jistax jaħfillek. Għamilt x'għamilt, Alla jista' jaħfillek, irid li jaħfillek, iridek tiġi lura, qed jistennik u jifraħ meta inti tiġi lura. U rajna anke fl-ewwel parabola illi l-ferħ fis-sema jkun kbir meta kredent wieħed idur lura lejn Alla. In-naġa l-mitlufa terġa' iddur lura, jerġa' jsiba r-raj. Ikun hemm ferħ kbir fis-sema. Aħsbu naqa' fuq dan il-kliem. Aqraw daw it-tliet rakkonti li tkellimna fuqhom. Araw x'inhu l-messaġġ. Araw x'inhu dak il-kmandament li tlift u issa l iridek issibu, ħatimxi warajh u lest li jaħfillek u jieħdok lura miegħu. Din is-sensiela ħannifqu hawnhekk qed ngħidilkom illi anke qed nibnu teachings oħrajn tagħlim ieħor fuq kif nimxu daw l-10 mandamenti hija tagħlim interessanti, imma sakemm nerġgħu narawkom fi programm ieħor fi sehem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom.